Fir-residenza San Vincenz de Paul ġie inawgurat servizz ġdid imsejjaħ bħala video fluoroscopy. Dan is-servizz jingħata lill-anzjani vulnerabbli permezz ta' X-ray sabiex wieħed ikun jaf l-individwu jekk jista' jiekol u jibla sew. Permezz ta' dan is-servizz l-anzjani se jingħataw parir mill-professjonisti dwar x'għandhom jieklu u jixorbu. Il-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Abela qal li dan is-servizz mhux se jingħata biss residenti f'San Vincenz de Paul iżda wkoll lill-anzjani li għandhom il-fuq minn 65 sena. Qal li dan il-post irid ikun ċentru sabiex jgħin lil dawn l-anzjani vulnerabbli. Test li juża l-X-rays fejn aħna nkunu nistgħu nagħmlu assessment, nkunu nistgħu ninvestigaw kif pazjent jibla. Dan huwa fatt importanti immens, aħna nibilgħu il-ħin kollu ma nagħtux każ kemm dan il-proċess huwa fil-fatt kompless. Nindunaw li hemm problema meta jkun hemm komplikazzjonijiet għax l-apparat mhux jaħdem sew. Min-naħa tagħha il-kap żguttiv ta' San Vincenz de Paul Josien Kutajjar qalet li dan is-servizz se jwassal għal prevenzjoni sabiex l-anzjani ma jkollhomx aktar komplikazzjonijiet. Semmiet kif dan l-investiment jingħaqad ma' kullana ta' proġetti li diġà saru f'din ir-residenza. U ferm importanti li aħna nkunu nafu, il-professjonisti jkunu jafu li jekk hemm problema biex anzjan jiekol issir dik id-dieta, jitpoġġa fuq id-dieta li bekk jissalvagwardja s-saħħa tiegħu, ma jkollux iktar komplikazzjonijiet fis-saħħa tiegħu.